Għal darba oħra f'dawn il-ġimagħtejn kamilu għaddej il-ġuri tal-qtil ta' Chris Pandolfino u Ivor Masejowski li mħallef Natasha Gallia Xiberras staqsit lil Daniel Muka u ix se jsegwi l-proċeduri mill-awla b'mod kwiet. Muka għallila li jekk joqgħod fl-awla se jfixkel il-proċeduri li mħallef ordnat li jiddaħħal f'kamra qrib l-awla 22 u jsegwi minn hemm. L-akkużat ieħor Viktor Dragomanski dejjem baqa' preżenti fl-awla wara li żbarra. Fl-indirizz tagħha lill-ġurati li mħallef spjegat li Muka huwa akkużat b'9 kapi ta' akkuża u Dragomanski bit-tlieta. Qalet li l-fatt li Muka ma kienx preżenti fl-awla ma jridx iwassal għal preġudizzju kontrih. Komplettajt li Muka ilu minn Novembru tal-2023 jirrifjuta li jkollu avukat tal-għajnuna legali. Spjegat lil ġurati l-importanza ta' dak li raw semgħu matul il-ġuri fosthom xhieda u dokumenti minn esperti u xhieda li ttellaw fil-każ. Tenniet l-importanza li l-ġurati jinnutaw il-konsistenza ta' kull xut. Tkellmet fuq ir-rwol ta' kompliċi f'reat u semmiċ tajt il-liġi dwar dan fosthom li kompliċi jikmanda lil ħaddieħor iwettaq reat anke jekk ma jkunx hemm fil-ħin li r-reat jitwettaq. Qalet ukoll li kompliċi jkun jaf bir-reat anzi jridu li jseħħ. L-imħallef qalet li dawk li jipparteċipaw fit-twettiq ta' reat jaqsmu l-intenzjoni komuni li jagħmlu reat komuni. L-imħallef Gallia Xiberras mistennija tlesti l-indirizz tagħha lil ġurati s-sibt filgħodu biex imbagħad jintbagħtu jiddeliberaw il-verdett fil-każ li fih jinsabu akkużati Daniel Muka u Viktor Dragomanski.